Il-professur Tonio Sant flimkien mal-inġinier Daniel Bohaġar u t-tim tagħhom irnexxielhom joħolqu sistema li taħżen l-enerġija bilan li l-enerġija elettrika ġenerata mill-wind farms fuq il-baħar tkun iktar effiċjenti. Minn statistika maħruġa mill-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent, l-EA, jirriżulta li fl-aħħar 40 sena mietu iktar minn 85,000 ruħ madwar l-Ewropa kaġun tat-tibdil fil-klima. Żewġ inġiniera Maltin ivvintaw is-sistema Flask fejn il-ħażna tal-enerġija li ma tkunx mibnija fuq l-art u li hija kapaċi taħżen l-enerġija mir-riħ terġa' tqassam skont il-ħtieġa. Daniel Bohaġar, l-istudent li żviluppa din is-sistema, qal li hemm pajjiżi bħall-Ingilterra, Franza u l-Ġermanja li diġà għandhom impjanti kbar ta' turbini tar-riħ. Aħna l-isfida tagħna kienet li noħorġu b'sistema li taħdem bħal batterija, nistgħu ntuha l-enerġija tina lura, mingħajr ma nużaw proċessi ġodda li f'dal-ambjent qatt ma ntużaw, illa dik hija diffiċli ħafna. Huwa spjega kif, għal kontrarju ta' pajjiżi oħrajn bħall-Olanda, il-Baħar Mediterran huwa iktar font u għalhekk se jiġu implementati teknoloġiji msejħa floating winds li huma marbutin bħal kif ikun marbut vapur blankra. Qal li l-mod kif taħdem hija li jintuża l-elettriku li jeħtieġ li jkun maħżun biex titħaddem pompa li mbagħad timbutta likwidu li jista' jkun anke ilma baħar li eventwalment jasal ġo tank. Il-professur Tonio Sant qal li b'dan il-mod tista' tinħażen enerġija f'forma ta' arja kompressata li tkun qed tinħażen taħt il-baħar. Huwa qal li dan huwa ta' vantaġġ kbir għal gżejjer għaliex apparti li m'hemmx bżonn spazju fuq l-art jevita l-impatt viżiv u l-impatt tal-ħoss. Meta qegħdin nitkellmu offshore wind farms turbina waħda llum hija kbira biżżejjed biex f'kundizzjonijiet ta' riħ f'Malta tiġġenera biżżejjed elettriku f'sena għal 10,000 familja. It-tim Malti se jkun qed jikkompeti fil-kategorija ta' riċerkaturi għal Premju Ewropew għall-Inventuri 2024. Din hija l-ewwel darba li Malta ser tospita ċ-ċerimonja li se ssir f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi.